Aktar minn 62,000 familja fit-tmiem din il-ġimgħa ser jirċievu pagamenti ta' benefiċċji soċjali li bkollox ilaħqu madwar 24.4 miljun euro. Dawn il-pagamenti qed jitħallsu bil-qudiem ma' 3 xhur li ġejjin. L-akbar investiment jolqot 42,204 familji bi 62,700 tifel u tifla li jirċievu Children's Allowance. Bejniethom se jirċievu 18.4 miljun euro li jinkludu ħlas tas-suppliment għal kull wild li din is-sena tela għal 640 euro jew 660 euro skont id-dħul tal-familja. Fost il-familji hemm min qed igawdi minn rati ogħla ta' Children's Allowance b'riżultat tal-miżura tal-budget li mid-dħul tal-familja jiġi injorat mhux biss il-ħlas tal-kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali iżda wkoll l-ammont tat-taxxa fuq id-dħul li jkun tħallas. Minn barra dan familji bit-tfal b'diżabilità fiżika jew mentali se jitħallsu l-allowance għal tfal b'diżabilità li din is-sena tlaħaq l-1820 euro, żieda ta' 260 euro fuq is-sena ta' qabel. Il-pagament globali tagħhom din il-ġimgħa jlaħħaq il-1,200,000 euro. Ħlasijiet oħra ta' madwar 370,000 euro ser imorru għand 169 familja li jiffosterjaw numru ta' tfal. Familji li m'għandhomx tfal taħt is-16 sena koppju persuni singoli bidħul baxx se jitħallsu l-allowance supplementari li flimkien ma' benefiċċji oħra li jingħataw matul is-sena tajnhom biex ilaħqu aħjar mal-ħajja. L-att ta' familji koppju persuni singoli li qed jirċievu l-allowance supplementari jgħoddu madwar 17,600 u bejniethom qed jirċievu 4.4 miljun euro. Ir-rati tal-allowance li jitħallsu tjiebu permezz ta' tibdil fil-mekkaniżmu li jistabbilixxi ir-rati skont id-dħul tal-familji jew persuni. Barra minn hekk twessa wkoll il-limiti ta' dħul biex aktar koppju persuni ikollhom l-opportunità li jibbenefikaw. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon saħaq li l-familja hija fil-qofol tal-politika tal-Gvern kif jixed il-pjan soċjali għall-familja. Intant fit-28 ta' Ġunju li ġej se jsir il-ħlas tal-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja lil kważi 100,000 familja bidħul baxx jew medju.